fejn jitlu miżuri li qegħdin daħlu l-ħanna, kontrarju għal dak li kienu għalunna xi nies f'Mejju f'Ġunju, jidher ċar li l-aqwa għodda li għandna biex inrażnu sakemm meta għandna il-vaċċin l-imxija tal-COVID-19 hija d-distanza soċjali. Distanza soċjali, l-ġenni personali, u issa naħu l-distanza. Il-miżuri li qegħdin daħlu aħna huma miżuri biex komplu jiżguraw li kemm jista' jkun ċittadini jżommu d-distanza soċjali. Allura iva meta fejn rajna riċentement li kienet tkun hemm problemi ta' speċjalment żgħażagħ li qegħdin jiġġamgħu ġemat postijiet pubbliċi u ġabars ħadmu miżuri biex hemmhekk innaqsu dak il-sors ta' contamination. Jiena ngħid li mhijiex kwestjoni biss ta' miżuri, mhijiex biss kwestjoni ta' enforcement li tisir, hija kwestjoni li kull persuna, kull wieħed waħda minnha jkun responsabbli u jagħmel il-parti. Ġifieri huwa importanti li ġej il-miliet dak li aħna qegħdin ngħidu ma tistax tagħmel most pubbliku ma tistax taqfel minn sitta minn nies. Attenti li ma nagħmlux fid-djar tagħna, ġifieri li aħna nistiednu ġoddan, ħażin jekk tagħmel barra, ħażin jekk tagħmel ġewwa. U l-mikrobu ma jarafx lejn barra u ġewwa, ġifieri dejjem responsabbli biex nibqgħu nħarsu